Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fit-8:30 dejjem fuq One. Il-flotta ta' vetturi tal-Għaqda Volontarja St. John Rescue Co. se tkun qed tissaħħaħ permezz ta' vettura elettrika li tista' taċċessa żoni urbani u rurali ristretti. Din hija magħmra wkoll b'tank tal-ilma u pompa tan-nar u tista' tinsta off-road. Din il-vettura jgħid TRV b'investiment 20,000 euro topera b'mod sigur f'żoni ma tistax taċċessa vettura normali tat-tifi tan-nar. Dan investiment huwa l-frott tal-iskema VOPS amministrat mill-Kunsill Malti għas-settur volontarju. Waqt l-inaugurazzjoni il-Ministru għall-Inklużjoni l-Volontarjat u d-Drittijiet tal-Konsumatur Giulia Farrugia Portelli faħret lill-Għaqda Volontarja u qalet li din it-tnedija hija xhieda tal-fiduċja b'saħħitha li l-Gvern għandu fl-għaqdiet volontarji. Huwa proġett li kien sostnut minn waħda mill-iskemi li għandna l-għaqdiet volontarji li permezz tagħha qed naraw li għall-ewwel darba f'pajjiżna għandna vettura ta' salvataġġ li kapaċi tidħol f'żoni li normalment ikunu ristretti għal karozzi u vetturi li jkunu akbar. Il-kap eżekuttiv tal-Kunsill Malti għas-settur volontarju Mauro Paċ para skandolo għal il-fondi amministrati mill-MCVS qed imorru għal proġetti li għandhom valur misjud fis-servizz moti mill-laqta fil-komunità. Andrew Gregg, il-kap tal-operazzjonijiet ta' St. John Ambulance, iddeskriva dan il-proġett bħala wieħed innovattiv mhux biss għall-laqda volontarja iżda wkoll għal pajjiż in ġenerali. Dan il-proġett St. John akkwistat vettura elettrika li hija xi ħaġa innovattiva kemm għalina u anke f'Malta, vettura tat-tifi tan-nar elettrika. L-iskop ta' din il-vettura li tagħtina ċertu mobilità u aġilità fil-passaġġi fil-kampanja fejn normalment vetturi ikbar ma nkunux nistgħu nilħquhom bejn fejn l-għalieqi. U għannota wkoll li din il-vettura se twassal għal inqas impatt ambjentali minn vetturi oħrajn. F'dan il-proġett l-Għaqda kollaborat mal-Federazzjoni tal-Heritage Parks biex Volunteer Rangers jingħataw taħriġ professjonali u speċjalizzat f'sitwazzjonijiet ta' nirien f'imsaġar madwar Malta u Għawdex. Intant netiet ukoll kampanja tarfin fuq il-medja soċjali għal pubbliku biex jagħmel il-parti tiegħu biex jipprevjeni nirien tal-ħaxix u l-imsaġar. Preżenti kien hemm ukoll il-Kummissarju għall-Għaqdiet Volontarji Jesmond Saliba kif ukoll il-Kap Kmandant tal-Forzi Armati ta' Malta, il-Kurnell Clint O'Neill.